Nifsil ġew aħna u niżlin. Nifsil barra aħna u telajn. Tajjeb ferm. Mela, reġanna ħabib tagħna ir-ross u r-ramen. Ħanaqbad żewġ bottijiet tar-ross, tistgħu naturalment użaw l-affarijiet li għandkom id-dar. Jiena flok ma użajt sempliċement ilma, użajt affarijiet li huma ħarira etqal. Mela daw bej wieħed u ieħor huwa madwar kilo u nofs kull wieħed. Għandi wkoll żewġ bottijiet bir-ramel li huma madwar 2 kilos kull wieħed biex ikolkom naqra idea. U x'ħanagħmlu bihom? Ħanibdew bażiku ħafna, idejna flimkien mela u ħantellawhom il fuq għal bej 10 u 15-il darba u nagħmlu 3 rounds. Ġifieri nagħmlu 10 u 15, bejn 10 u 15 u nerġgħu bejn 10 u 15. Dak biex inħadmu din il-parti tal-it. Issa. Għet mill-bottijiet fuq il-putruna. Bliħor, ħanitilgħu dritti u ħanagħmlu dan l-angolu. Mela waqt li minn hawnhekk sal-ispalla, mela mill-minkeb sal-ispalla ħajibqa' fiss, jiena ħanħaddem ħanuża mill-minkeb sal-polz. Ħajċaqlaq u biss. U tgħiduli dan x'inhu jiġri hawn x'qed nagħmlu. Bih dan qed insaħħu il-muscles ta' wara tal-it. Dawk li bl-Ingliż jgħidulhom it-triceps. Moviment sempliċi immens. U kif edna wara nbidlu. Bħal dejjem, jekk tħoss xi uġieħ importanti li tieqaf għax waqt li l-effert huwa tajjeb, l-uġieħ mhuwiex tajjeb waqt l-eżerċizzju. Tajjeb, u hekk ħaddimna idejna wkoll. Mela issa ħamorru għall-moviment b'żewġ tifliex kien jew inkella jekk għalik huma tqal tinkwita xejn jagħmilhom mingħajr ebda oġġett f'idejk. Ħanħadmu sidirna l-aktar issa. Mela idejna flimkien qudiemna, ħaniftħu u ħanalqu. Nifsil ġew aħna u sejrin lura, nifsil barra aħna u niltaqgħu. Nifsil ġewwa u nifsil barra. U nifsil barra. Ikolkom xi mistoqsija fuq xi movimenti bħal daw. Tidejqu xejn tkellmu ngħidkom kif nista' jiena Mattajus Grasso. Mela ħanaqbad ir-ramel. Ħanaraw x'ħanagħmlu bir-ramel issa. Bir-ramel peress li daqsxejn nitqal ħanużawhom l-aktar għall-erja ta' saqajna illi huma ġifieri mill-ħibs l-isfel. U kull ma ħanagħmel ħanpoġġihom fuq spallejja, jekk hemm bżonn għall-bilanċ inserraħ naqra mal-putruna u ħanitla' fuq ponot subajja. Però minn minnkom jista' anka jeżerċita ftit il-bilanċ. Tant l-aħjar kemm sempliċement qed nitla' fuq ponot subajja u qed ninżel. Qed nitla' u qed ninżel. Ħantikom pariri li issa anka nimmodifikaw ftit mela apparti li tlajt fuq ponot subajja meta nżilt ħaniġi fuq wara tas-sieq u nerġa' nitla'. Nmur fuq wara tas-sieq u nerġa' nitla'. Fuq wara, anka jinsbilanċjajt ma ġara ġej u nerġgħu nitilgħu. Fuq wara u nerġgħu nitilgħu. Dak qed inħadmu ħafna l-erja tal-bxiexel. Issa, nistgħu wkoll impoġġu wieħed minn tar-ramel fuq il-putruna, l-ieħor nafsuh ma saqajna bħala reżistenza biex iktar nagħmlu effort fuq saqajna, ġifieri naħarqu aktar xaħam u inwebsu iktar il-muskoli. Billi dan qed nafsu jiena ma' kuxtejja u ħanitlab kollox. Mela qed nagħmilha diffiċli għal sieqi biex titla'. Dik id-daqsxejn reżistenza dejjem tgħallem ta'. Ħammorru naħa. U naturalment ħanagħmlu l-istess ħaġa in-naħa l-oħra. Jiena ħanżomm minn wara, just in case, u ħammorru bis-sieq l-oħra. Tajjeb ferm. U wara l-video ta' darba l-oħra kien hemm minsaqsini ma jekk jiena ma nistax naħdem minn bil-wifqa jiena bil-fors bil-qiegħda ma nista' nagħmel xejn minn dan. L-aħbar tajba hija illi jista' jsir ħafna affarijiet xorta. U li ħanagħmel fil-fatt huwa li għal dawn l-eżerċizzji laqqas biss ħanużaw weights biex anke nenfasizzaw kemm nistgħu xorta niċċaqalqu minkejja kollox jew minkejja ħafna każijiet insomma. U dan l-eżerċizzju ħanagħmlu hekk, mela ħanpoġġu jdejna ħdejna u ħantellawhom il fuq. Ħdejna u l-fuq. Ħdejna u l-fuq. Ħanpoġġi jdejja dal-angolu u ħallaqqaħħom il-fuq ukoll. Minn hawn għal fuq. Minn hawn għal fuq. Idejja kif qed innutaw mhux tagħmluhom jitlu ġewwa hekk jew hekk, qed jibqgħu dejjem dritti u nġibhom dritti stirati. Tajjeb wisq. Eżerċizzju ieħor minn hawn isfel għal fuq nett. Minn isfel għal fuq. Minn isfel għal fuq. Hekk qed inħadmu ħafna spallejna biex iħadmu jdejna, nistgħu sempliċement anke min jista' minnkom joqgħod daqsxejn
Il-barra mis-sidġu ħanawża l-moviment. Il-fuq u l-isfel. Il-fuq u l-isfel. Il-fuq u l-isfel. Il-fuq u l-isfel. Anka nistaw nħadmu daqxejn din il-parti ta' idejna, sempliċi immens, billi nżommu idejna dritta u nawġu il-pols il-fuq u l-isfel. Il-fuq u l-isfel. Għara kemmu sempliċi. Nistaw anka nħadmu saqajna, per eżempju, tara fuq ponot subajna minn bil-qeda, u mbagħad fuq wara tas-sieq. Fuq qudiem u fuq wara. Fuq qudiem u fuq wara. Qudiem u fuq wara. Tajjeb mela, f'dal video tajtkom ftit idejat żgħar għal bil-qeda, intikom daqsxejn aktar anka f'videos oħrajn. Issa, ħarġa qum naqra bil-wieqfa mela. Ħanagħmlu dal-moviment. Illi minn dritt jiena ħanieħu pass lejn ix-xelluk, ħannara l-flix kien ma jtelfunix. Mela minn dritt ħanieħu pass fuq ix-xelluk, ħibs lura u ħaninżel ftit fuq in-naħa tal-irkoppa. Mela di baqa' dritta u minn hawnhekk